Għada l-ħadd se ssir il-maratona ġbir ta' fondi Għinuna Ngħinukom, organizzata mill-Fondazzjoni The Malta Community Chest Fund Foundation. Il-flus miġbura se jmorru għal dawk l-aktar fil-bżonn fosthom persuni li jieħdu l-kura l-kanċer barra minn xtutna. Ħafna jassoċjaw il-maratoni li jsiru minn din il-fondazzjoni ma' żmien il-miliet e kif l-għada tal-miliet issir l-istrina. Iżda din is-sena l-President ta' Malta George Vella ra li kien hemm bżonn aktar fondi hekk kif l-imxija tal-COVID-19 ġabet lill-fondazzjoni għall-kubtejja hekk kif għatta attivitajiet fosthom il-ġirja annwali kellhom jitħassru. Fl-aħħar ġimgħat il-fondazzjoni kienet ħabbret li t-talbiet għall-għajnuna żdiedu bil-fondi naqsu drastikament. Dan hekk kif minkejja li l-pandemija waqfet ħafna affarijiet, il-każi tal-kanċer u ċirkustanzi ta' faqar qatt ma waqfu, tant li l-fondazzjoni toħroġ mal-1,000,000 euro kull sena f'għajnuniet. Fl-aħħar ġimgħat ġiet imnedija skema mill-President ta' Malta fejn wieħed jista' jagħti parti mill-paga tiegħu lill-Community Chest Fund Foundation. Il-maratona Għinuna Ngħinukom se tkun mifruxa fuq 12 sija minn nofsinhar sa nofs il-lejl u se tintwera fuq l-istazzjonijiet ewlenin ta' pajjiżna fosthom in-Net Television.